a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Bl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fi ħniena tiegħek mulej għati widna tal-pum li tagħna għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien ix-xjuħ kollha ta' Iżrael inġemgħu u marru għand Samuel f'Rama u qalulu: Ara, int xieħt u wliedek ma qabdux triqtek. Issa għamlilna sultan biex imexxina bħal ġnus kollha. Dan li qalu għatina sultan biex imexxina m'oġbux lil Samuel u mar jitlob quddiem il-mulej. Il-mulej wieġeb lil Samuel: Isma' mill-leħen il-poplu f'kull ma jgħidulek, għax mhux lilek warbu, iżda lili warbu biex ma nsaltanx fuqhom. Samuel qal kull ma qallu l-mulej lill-poplu li kien talbu sultan u qalilhom: Dan hu dritt tas-sultan li jgħid isaltan fuqkom. Jeħdilkom is-sibin tagħkom u jqiegħdhom mal-karrijiet u maż-żwiemel u jiġru quddiem il-karru tiegħu u jagħmel minnhom kaptani ta' 1000 u ta' 50 raġel biex jaħartu l-ħrid tiegħu u jaħsdu l-ħsad tiegħu u jaħdmu l-għodot għall-gwerra u t-tamir għall-karrijiet tiegħu. U jieħu l-bniet tagħkom biex jaħdmu l-fwieħa, isajru u jaġnu. U mir-raba tagħkom, mill-loqsma ta' dwili tagħkom u taż-żebbuġ tagħkom jieħu l-aħjar u jagħtihom lill-qaddejja tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-miżera u tal-oqsma ta' dwili tagħkom u jagħtihom lill-kortiġjani u l-uffiċjali tiegħu. U jaħdilkom l-aħjar minn fost il-sira, irġiel u nisa, u l-aħjar mill-baqar u l-ħmir tagħkom u jqabbadhom jaħdmu fix-xogħol tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-imrieħel tagħkom u intom tkunu l-sira tiegħu. U dakinhar tajtu minħabba s-sultan li tkunu ħtartu, imma l-mulej dakinhar ma jismakomx. Imma l-poplu ma rridx jisma' minn kliem Samuel u qalulu: Le, ħajkollna sultan fuqna, ħankunu aħna wkoll bħal ġnus kollha, ħajaħkem fuqna sultan tagħna
u jimxi qudiemna u jmexxi t-taqbid tagħna. U Samwel sema l-kliem kollu tal-poplu u tennihom f'bidnejn il-mulej. U l-mulej qal lil Samwel, isma' minn kliemhom u għamlilhom sultan. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Flimkien it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaffjajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek, bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġista tiegħek jifirħu flimkien it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti l-fuħrija tal-qawwa tagħhom, għal tubitek nerfaw rasna floli, għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael is-sultan tagħna, flimkien it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara xi ġranet Ġesu daħal Kafarnawm, in-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb u qatt ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu qudiemu wieħed mifluġ merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setgħux jersqu saħdejh minħabba l-kotra, għalgħu is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minnha l-frix li fuqu kien mindut il-mifluġ. Meta ra il-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ, ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qeda xi wħud mill-kittieba u f'qalbhom bdew jgħidu dan kif qiegħed jitkellem hekk, dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla biss? Ma li Ġesu ntebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom għalilhom għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef? Tgħid lill-mifluġ dnubietek maħfura jew tgħidlu qum u aqbad frixek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, għall-mifluġ qum aqbad frixek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malaj frixu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew jifaħru lil Alla u jgħidu ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ibni dnubietek maħfura. Dawn huma l-ewwel kelmiet li Ġesu qal lill-mifluġ f'din il-ġrajja li baqgħet tissemma meta 4 min-nies ġarrew li dan il-mifluġ biex Ġesu jfejqu. U meta waslu fejn id-dar fejn kien hemm Ġesu, raw li ma setgħux jidħlu. U kien hemm ħafna nies ġewwa u barra. U allura li għamlu huwa li telgħu fuq fis-saqaf, fetħu toqba u niżluh minn hemm. Bil-Malti ngħidu hekk ma tidħolx mill-bieb tidħol mit-tieqa ma' dawn marru iktar il fuq. U niżluh minn hemm quddiem Ġesu. U Ġesu l-ewwel kliem li qal huwa ibni dnubietek maħfura. Aħna bqajna niftakru din il-ġrajja bħala il-ġrajja meta Ġesu fejjaq wieħed mifluġ illi niżluh mis-saqaf. Imma Ġesu l-enfasi li jrid jagħmel l-ewwel ħaġa hi ibni dnubietek maħfura. Ħanħarsu ftit lejn dawn in-nies f'din il-ġrajja tallimna ħafna din il-ġrajja minn persuni li qegħdin fiha, l-ewwel nett minn dawn l-4 min-nies li ġarrew il-mifluġ. Kienu nies
ta' mħabba, li jħobbu, li jgħinu, lesti jgħinu, kienu nies ta' fidi. U l-fidi tagħhom waslithom biex ikunu determinati li b'xi mod jew ieħor jaslu quddiem Ġesu b'dan il-mifluġ. U għalhekk Ġesu l-Evanġelu jgħid ra l-fidi tagħhom ta' dawn l-erba' li ġarraw il-mifluġ. Jekk inħarsu lejn il-mifluġ, nitalmu kemm importanti li naċċettaw l-għajnuna. L-bniedem kellu bżonn l-għajnuna, aċċetta l-għajnuna min jista' tassew jaqaf miegħu u permezz tagħhom li wasal għand Ġesu. Qatt ma kien jirnexxielu jasal hemm kieku ma kienx għax hu aċċetta l-għajnuna ta' dawn l-erba' min-nies. Imbagħad, mal-ewwel jolqotna Ġesu kif li hu dejjem ta' qalb ħelwa mimlija kompassjoni u li jaraf il-profondità tal-qalb. L-ewwel ħaġa li jgħid lil dal-bniedem mifrux li niżluh mis-saqaf qudiemu, ibni drubietek maħfura. Forsi in-nies stess li ġarrewh qalu imma aħna rriduk tfejqu f'qalbhom. In-nies l-oħra li kien hemm l-Evanġelu jgħid uħud mill-kittieba f'qalbhom bdew jgħidu dan kif qed jitkellem hekk. U Ġesu li jaraf il-qalb u jaraf anki il-moħħ intebaħ b'dan u qalilhom mela biex tkunu tafu bniedem għandu seta' jaħfer id-nubiet u fejjaq lil dan il-mifluġ. Araw kif Ġesu ra l-ħtiġijiet kollha ta' dal-bniedem, imma l-ewwel il-grazzja li taħlura l-grazzja. Nubietek maħfura. Qed jgħid Ġesu li quddiem ħtiġijiet kollha l-aktar importanti hija l-paċi tal-qalb, li aħna nkunu fil-grazzja ta' Alla. Imbagħad fejqu. Imma l-ewwel propju ra l-ħtieġa li dal-bniedem lilu jippurifikah, jeħilsu minn dnubietu biex ikun jista' jgħix tassew fil-paċi. Aħna tolqotna kemm fost in-nies preżenti kien hemm dawn il-kittieba li tagħmel x'tagħmel dejjem se jsibu x'jgħidu fuq Ġesu. Imma fl-istess waqt hemm anki n-nies l-oħra li l-Evanġelu jgħid meta raw dan il-miraklu u raw dan mifluġ qawwi sħiħ u ħiereġ il-barra bil-friex, bdew jifaħru lil Alla u jgħidu ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Aħna llum ukoll infaħru lil Alla għal dak li għamel magħna. Nirringrazzjawh ukoll tal-li hu jgħinna biex neħilsu mid-dnubiet tagħna, jagħtina l-maħfra ta' dnubietna u jgħinna ngħixu fil-grazzja tiegħu. U nitolbuh ukoll għandna nħarsu lejn dawn in-nies preżenti li jkollna din il-fidi, din l-imħabba u din id-determinazzjoni ta' dawn in-nies li ħadu l-miflux quddiem Ġesu biex tassew aħna wkoll nistgħu immorru aħna quddiem Ġesu biex lilna jagħtina dak li neħtieġu f'ħajjitna, imma wkoll nieħdu l-oħrajn nirresquhom lejn Ġesu biex fih isibu tassew is-Salvatur u l-Mulej. Nresqu issa tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar il-kelma tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej jagħtina l-grazzja li aħna dejjem nersqu lejk niedma ta' dnubietna u nirċievu minn għandek il-maħfra ta' ħtijietna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Ina mulej biex aħna jkunna dejjem ħerqa li nisimgħu il-kelma tiegħek u li nħalluk tfejjaqna f'ħajjitna nitolbu. اسمعنا لطلبوك مولاي. Għatina mħabba kbira lejn l-oħrajn mulej li tgħinna biex nieqfu magħhom fi ħtiġijiet tagħhom nitolbu. اسمعنا لطلبوك مولاي. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. اسمعنا لطلبوك مولاي. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u nitolbu speċjalment għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. اسمعنا لطلبوك مولاي. Ina mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. اسمعنا لطلبوك مولاي. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħarjien speċjalment biex tilaqħhom fi ħdanek ta' tilfaraġ il-familjari tagħhom nitolbu. اسمعنا لطلبوك مولاي. Mulej għalla tagħna għat-talb li tagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. آمين. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. يلقى المولاي من ايديك الساكريفيتشو وتفهر جلوري تا اسمه واحتجيت تانا وبالكنيسة مقدسة كلها تياو. Ilqamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. آمين. Il-mulej magħkom. ومياك وكل. Nerfgħu qlubna l-fuq. نرفعهم لين المولاي. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. اكسوا وشيرا. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. F'għada ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sieħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. قديس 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 مولاي الله tal-eżerċti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tijak. Osanna floli ta' smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna floli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Jekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem
id-dem li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox
u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti iġġeddidna bis-sagramenti tiegħek kif ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Offru dan il-Rożarju llum għal dawk li huma vittmi tal-konflitti tal-gwerer, vittmi tal-violenza tal-mibeda u nitolbu biex jkollhom l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu wissaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina ninti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu mill-orazzjoni fl-Ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobż ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minuħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-siena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minuħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tarbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu offrina dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-semmi da fl-art. Ħobżna kull-jum atina l-lum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tijalina u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu offrina dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missina inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek, ikun li trid int kif fis-semmi da fl-art. Ħobżna kull-jum atina l-lum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tijalina u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen.
Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, mrina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta tiegħek Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobs ta' kull-jum matina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma nafru minuħa għalina, u la daħanit fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kien berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kien berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imbirkanti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijak imberkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern, ku ġenera rbiħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġi Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet,
Jitqaddes ismek tiġi saħt natek ikun li trid int kif fis-semmi da fl-art. ħobsna kull-jum tina l-lum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u li daħanix fi t-ġrib izdaħlisna mid-deni għammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan għammen. Gloria lill-Missiru, lill-Libenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilu. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħnina. Itlopalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om liżjed safja. Itlopalina. Om liżjed nadifa. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om blateba. Om li Itlopalina. tistoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqal. Itlopalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' d-dusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torre ta' David. Itlopalina. Torre ta' lavorju. Itlopalina. Dar ta' deb. Itlopalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-midin bin. Itlopalina. Farax tal-migranti. Itlopalina. Farax tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apposti. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazzo glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ungawdu l-enna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tana kontra ħazen u t-nassista d-demonju. Irransinu għalna li tolbuk bil-ħerqa. Intlawa fossi tajja ta' sema. Itfa bil-qawa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, sima li ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li li kanna f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa taħħa, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, għaddi Giuseppe kum missira li nawkoll u meċċina f'triq tal-ħajja, għalan l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlopalina. San Sebastian Martri, Itlopalina. Santo Rocco, Itlopalina. San Paul Missirna, Itlopalina. San Publiu, Itlopalina. San George Preka, Itlopalina. Beatu Nazio Falzon, Itlopalina. Beata Adeodata Pisani. Itlopalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-allalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bala qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluglu li jissaħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.